L-ewwel miliet dinjitus. Hekk jista' jkun deskritt il-miliet tas-sena 2020 għal Paul Tabone u Graziella Bonello li wara snin jgħixu f'kerrija fil-Belt ingħataw appartament ta' akkomodazzjoni soċjali fil-Furjana. Fl-appartament il-ġdid fejn qattaw dan il-miliet, il-koppja qaltilna li għall-ewwel darba setgħu jirmaw flimkien mas-seba' twielid tagħhom. Għalulna li kollha taw semhom mill-kbir li għandu 14-il sena u żgħira li ħatagħlaq sentejn. Fost l-oħrajn flimkien bnew u ramaw presepju tal-karta pesta. Qed inħossuna ħafna aħjar għax posti kbar u armajna ġifieri tal-miliet qabel meta konna l-Belt ġifieri noqogħdu ma kenniex dik il-ħaġa tal-miliet tistgħu nżejnu. Illum post sabiħ ġejna noqogħdu fih qisu nies kuntenti li armajna flimkien u ħanqattaw il-miliet bejn il-familja kif suppost bħal ħadd ieħor. Ftit tax-xhur ilu Graziella ħadet l-aħbar li għandha marda rari u qed tistenna biex fi frar li ġej tagħmel operazzjoni. L-aħbar kienet naqa' kera, imma qisek waħda toħodha kera u l-oħra toħodha sabiħa u di l-aħbar tal-posta l-inqas minix moħħni fl-operazzjoni u x'jista' jiġri jekk mhux ħanqum u affarijiet hekk minnha. Isa ħadd aħbar tajba ma waħda kera ħanejdu hekk. Il-familja spjegat kif huma wkoll intlaqtu mill-pandemija tal-COVID-19 hekk kif il-missier tilef xogħlu wara li kellu inċident bil-karozza imbagħad faqqet l-imxija. Imma kif jgħid il-Malti wara l-maltemp jiġi l-bnazzi u hekk kienet l-aħbar ta' appartament ġdid għal din il-familja li wara snin jgħixu f'żewġ tikmamar fejn it-tfal kienu jorqdu fil-kċina u kien hemm kamra tal-banju żgħira bla dinjità ta' xejn għal 9 persuni fl-aħħar xhur setgħu jgħixu f'post ikbar u aktar komdu meta t-tfal ma kinux qed imorru skola. Għall-ewwel bżajt però li għandi minnhom vulnerabbli tfal, imissa qed nara li m'hemmx riskju għall-istaġġa l-iskejjer. Allora deċidejna li aħjar imorru skola milli online lesson għax hemmhekk jitalmu aktar aħjar. Kif dan il-miliet kien differenti għal kulħadd u ħafna familji ma nġabrux flimkien biex jipproteġu lil xulxin, Paul jittama li l-miliet tas-sena d-dieħla jkunu jistgħu jiltaqgħu kollha flimkien f'post akbar u dinjitus. Dis-sena ħangawduh naqa' differenti mis-soltu u hekk il-bambini iżomna ħajjin kollha nixtieq li l-miliet inqattaw ċelebrazzjoni bejn il-familja ġellum. Dis-sena mhux ħanqattaw bejn il-familja, qabel konna jiġu ommi u ħuti u hekk. Ma dis-sena re, forsi sena d-dieħla infiqu mill-COVID u ninaqdu hawnhekk u minn dar il-kera nindaqgħu fid-dar is-sabiħa.